B'investiment sostanzjali ta' kważi 7 miljun euro, il-Gvern qed iniedi programm ambizzjuż ta' tisbieħ u manutenzjoni fuq binjiet ta' akkomodazzjoni soċjali mifruxa fuq din is-sena kollha u fi 13 il-lokalità madwar Malta u Għawdex. Minnhom se jgawdu ma' 720 familja b'kollox. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dijalogu Soċjali u l-Akkomodazzjoni, Andy Ellul, ħabbar dan il-pjan waqt konferenza tal-aħbarijiet f'ħal tmiem fiż-Żejtun, fejn enfasizza l-impenn tal-Gvern biex mhux biss iżid il-provista ta' housing soċjali iżda wkoll itejjeb l-ambjent ta' dawk eżistenti. Il-pjan jinkludi xogħlijiet fuq aktar minn 100 binja b'interventi li jvarjaw minn restawr tal-faċċati sa titjib fil-bini u l-ispazji komuni, bilan li jinħolqu ambjenti aktar dinjitużi u funzjonali għal komunitajiet. L-akbar intervent se jsir fiż-Żejtun stess fejn 16 binja li jakkomodaw mal-100 familja se jgħaddu minn riġenerazzjoni estensiva b'investiment ta' ftit inqas minn 890,000 euro. Proġetti oħrajn sinifikanti jinkludu blokok residenzjali li jakkomodaw 54 familja f'Ħalaxa fejn se jiġu investiti iżjed minn 600,000 euro. Lokalitajiet oħrajn jinkludu Santa Luċija, il-Gżira, il-Kalkara u r-Raba ta' Għawdex. Dan fil-waqt li attwalment għaddejjin xogħlijiet ukoll fil-Marsa, Raħal Ġdid, Marsa Skala, il-Mosta u Taxbiex. Dan huwa xogħol estensiv illi permezz tiegħu ħankunu qed insebħu dawn il-binjiet imma mhux biss, ħajkun qed isir xogħol ta' tisbieħ u ta' manutenzjoni u ta' irranġar biex fl-aħħar mill-aħħar dak li qed ngħidu fil-viżjoni 2050 nagħmluh realtà billi nagħtu kwalità ta' ħajja aħjar. Ellul saħaq ukoll li dawn l-interventi huma kruċjali biex jiġu indirizzati problemi eżistenti u jiġi żgurat li r-residenti jgħixu f'ambjent li jirrifletti d-dinjità li jistħoq ilhom. Din mhix biss il-binja li jgħixu fiha imma l-esperjenza ta' ħajjithom għaliex mijiet ta' nies hawnhekk trabbew, għexu, qasmu esperjenzi familjari tagħhom ukoll. Allura rridu nagħtu ambjent diċenti, kwalità ta' ħajja aħjar u għalhekk bħala Gvern ħabbarna llum il-pjan ta' riġenerazzjoni għal din is-sena.